Il-ħidma tal-Malta Enterprise kienet strumentali biex ikunu approvati aktar proġetti b'investiment kapitali fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena. Tant li dawn l-investimenti se jkunu tiwaslu għal mijiet impjiegi f'setturi differenti. Fi żjara li għamel fil-kumpanija Trelleborg li tħaddem aktar minn 500 ħaddiem u lilha topera Malta għal dawn l-aħħar 55 sena, il-Ministru Chris Cardona għal jeżistu prospetti tajba fis-settur tal-investiment grazzi għal numru ta' proġetti miksuba. Matul dawn l-10 xhur, Malta Enterprise rat illi tattira lejn Malta 45 proġett ġdid fosthom espansjonijiet kemm ta' dawk lokali kif ukoll dawk investituri barranin. Il-prospettu li ser jikkreaw impjiegi ta' madwar 800 ruħ, 800 full-time employment. Daw inkludu 4 proġetti b'investiment dirett barrani, inkluż il-proġett ta' Crane Currency kif ukoll numru ta' proġetti lokali. Cardona għalli dawn huma riżultati pożittivi li jkomplu joħolqu klima aktar ottimista li tassisti u saħħaħ intrapriżi lokali u barranin, xi ħaġa li l-budget tas-sena 2017 se jkun qed jimmira li jagħmel. L-inizjattivi li ser ninkludu fil-budget ta' nhar it-tnejn għal entitajiet li operaw f'Malta huma miżuri li huma indirizzati biex jgħinu fil-ħiliet tal-workforce tagħna tal-impjegati Maltin u Għawċin biex nassiguraw illi ikun hemm biżżejjed ħaddiema li jkunu jistgħu jipparteċipaw biex naraw li l-kompetittività tal-pajjiżna tibqa' b'saħħitha. Dan fil-waqt li komplu jittieħdu passi iktar importanti f'dak li għandu x'jaqsam ma' tnaqqis fil-proċessi burokratiċi biex ikun hemm inqas xkiel għan-negozju. Fosthom bit-tneħħija ta' trading license mingħand id-Dipartiment tal-Kummerċ bidla approvata mill-Kabinett li se twassal biex negozji jiffrankaw bejn €70 u €1,000 fis-sena. Din se taffettwa 30,000 negozju li fil-maġġoranza tagħhom huma negozji żgħar jew medji.